Il-Park tal-Familja ta' Marsa Scala qed jitħalla fi stat ta' abbandun. Bir-residenti jinsistu li dan huwa biss tort tal-inkompetenza tal-Ministru għall-Ambjent. Investiment ta' madwar 7 miljun euro mill-Gvern preċedenti biex kien żviluppat il-Park tal-Familja f'Marsa Scala, illum irrenda ruħu fi proġett abbandonat għaliex il-Gvern Laburista traskurah u mhux qed jikkultivah biex jibqa' jitgawda mill-familji. Ħafna nies li tkellmu magħna b'mod partikolari dawk minn nofsinhar ta' Malta qegħdin jilmeltaw li ħasra li dan il-Park tal-Familja li fil-bidu l-infetaħ kien ipaxxi lajn spiċċa f'żona mitluqa. Kif qed taraw warajja diversi strutturi li kienu jintużaw għall-lob ta' tfal spiċċaw imwaqqajn u mqaċtin. Każ fejn il-Gvern Laburista ma tagħmel xejn biex jieħu ħsieb dan il-ġinien. Żona li llum spiċċat iddominata minn strutturi tal-lob imkisra u msadda, imsiemer ħerġin mill-linjam, tabelli imkisra u nuqqas ta' ndafa ma' kullimkien. Il-familji li jgħixu fin-nofsinhar ta' Malta jafu tajjeb illi l-Park tal-Familja f'Marsa Scala kien sar sabiex il-familji Maltin ikollhom post fejn jinqattaw ftit tal-ħin ta' mistrieħ flimkien f'ambjent sabiħ u b'faċilitajiet varji fosthom żoni differenti għal picnics, dog park, ground tal-futbol tal-five-a-side, żona għal rock climbing u abseiling, stalel ta' żwiemel, outdoor gym, bandli għat-tfal u anfiteatru. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista permezz ta' sqarrija mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Ambjent Jason Azzopardi qal li l-Oppożizzjoni ilha tiġbed l-attenzjoni dwar it-telqa u l-abbandun f'dan il-post. Fid-dawl li l-Ministru għall-Ambjent mhux qed jindirizza bis-serjetà l-istat ambjentali f'pajjiżna, iż-żieda fit-tniġġis fl-ajru u tqaċċit sfrenat tas-siġar, l-Oppożizzjoni tappella lill-Ministru għall-Ambjent José Herrera sabiex jindirizza minnu fih l-abbandun li tħalla fih dan il-Family Park li huwa l-ikbar wieħed f'pajjiżna u li kien ġie inawgurat minn Gvern Nazzjonalista.